Skopri l-fojjaħ ġodda ta' Self Small and Mighty. Self Small and Mighty, prodott ekonomiklu jneħħi 99 teba. Temp fuq il-gżejjer Maltin illum kien ftit imsaħħab. L-ogħla temperatura 17 grad Celsius. Xita fl-aħħar 24 siegħa traċċa. Xita mill-ewwel ta' Settembru l-hawn 299.7 mm. Nagħtu ħarsa li kif mistenni jkun għadha temp u fl-erba' tim ta' wara. It-temp mistenni jkun ftit imsaħħab li jissaħħab aktar tard. Rieħ mill-biċ forza 4 li jdur lejn il-Majistral forza 5. L-ogħla temperatura 20 grad Celsius. L-inqas temperatura 13 grad. Temperatura tal-baħar 16 grad. Indiċi UV 4. Is-sibt ftit imsaħħab. Il-ħadd ftit imsaħħab. It-tnejn ftit imsaħħab. It-tlieta imsaħħab. Dak kien rapport id-dettaljat tat-temp li qed jinġib lilkom mis-sit elettroniku maltaweather.com. Skopri l-fojjaħ ġodda ta' Self Small and Mighty. Self Small and Mighty, prodott ekonomiklu jneħħi 99 teba'.